Gvern ġdid nazzjonalista jkun lest juża l-poter tal-vito fuq kwalunkwe taxxa tal-Unjoni Ewropea fuq l-online gaming għaliex dan is-settur joffri impjiegi ta' kwalità u jagħti kontribut kbir lill-ekonomija. Sostna dan l-MP fisem il-Partit Nazzjonalista David Casa waqt dibattitu li sar fil-Parlament Ewropew dwar proposta biex tinħoloq taxxa tal-Unjoni Ewropea fuq l-online gaming. L-MP nazzjonalista wera tħassib dwar il-proposti mmexxija mis-soċjalisti relatati ma' finanzjament biex jinstabu own resources tal-Unjoni Ewropea fil-waqt li kritika bil-qawwa dak li ddeskriva bħala argument legalment mussot u taħsara għall-ekonomija. Huwa kritika l-proposta li tpoġġi l-operaturi liċenzjati fl-Unjoni Ewropea fi żvantaġġ kompetittiv fil-waqt li tinċentiva r-rilokazzjoni tan-negozji lejn pajjiżi terzi u timbotta lil konsumaturi lejn grey markets illegali u mhux regolati. Tpoġġihom fi żvantaġġ kompetittiv, timbuttom lejn pajjiżi terzi u tressaq lil klijenti lejn operaturi illegali li operaw barra mill-Unjoni Ewropea. B'impunità fejn ma jħallsux taxxi u fejn ma japplikax lanqas l-iktar consumer safeguards bażiċi. Irrid nenfasizza wkoll li dan is-settur jikkontribwixxi għal aktar minn 10% tal-GDP Malti. Jimxi ma' standards stretti illi jħarsu l-protezzjoni tal-konsumatur u joħloq impjiegi ta' kwalità. David Casa spjega li b'din it-taxxa Malta tkun fost il-pajjiżi l-aktar milquta ħażin minn politika żbaljata li tkeċċi l-investiment u l-impjiegi li lin mill-Ewropa u fakkar ukoll li kwalunkwe deċiżjoni dwar own resources teħtieġ l-unamità tal-istati membri u ddeskriva l-proposta bħala non-starter. Ma nistax nitkellem naturalment għad-determinazzjoni tal-gvern preżenti ġala darba din l-idea hija mmexxija mis-soċjalisti, imma ħankun ċar magħkom, gvern prospettiv nazzjonalista din l-idea se jkun lest iwaqqafha anke jekk ikun hemm bżonn permezz tal-vito mingħajr ebda tlaqliq. Huwa kkonkluda billi ħeġġeġ lill-proponenti biex ma jaħlux ħinhom u minflok jiffukaw fuq l-identifikazzjoni ta' riżorsi propji alternattivi li ma jimminawx l-industriji leġittimi, il-kompetittività ekonomika jew l-impjiegi Ewropej.